Il-Union ħaddiema maqudin qed tinsisti li r-riformi fil-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Soċjali u Ekonomiku ikunu bidliet reali u radikali. Josef Vella, il-kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers, sostna dan. Ngħid li l-MCSD ilu li għandu bżonn li jiġi interessat jekk il-Gvern beħsibu jagħmel riforma importanti li jkun radikali. Il-proposti tal-UHM jinkludu li l-MCSD tkun entità indipendenti mill-Gvern. Qed nippretendi allura li tinħoloq istituzzjoni tal-MCSD li tkun indipendenti mill-eżekuttiv tal-pajjiż. Jiena nippretendi li bħalma għandek l-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali li jrid kollu l-awtonomija tiegħu, bħalma nitkellmu fuq l-awtonomija fl-Università ta' Malta, għandu jkun hemm l-awtonomija fih dan l-istruttura tal-MCSD. Huma diversi l-korpi kostitwiti li qed jikkritikaw il-mod kif qed jopera l-MCSD li issa riduċa ruħu għal entità li mhix tilħaq l-iskopijiet tagħha. Għandna ġerarkija, fil-verità għandna ġerarkija mexxija minn gvern fejn nissa waqajna fir-redikolaġni. Għaliex? Fix-xahar ta' Diċembru indbat għalina biex immorru fl-MCSD ħalli nisimgħu fuq l-Air Malta. Però il-gvern ma taħna l-ebda tip ta' informazzjoni jew bejn wara ħareġ iżjed informazzjoni fuq il-medja li fl-MCSD ma preżentaħħinix. Il-kritika tal-UHM dwar l-MCSD idiretta minn kien bla vuċi għadu bla vuċi. Il-gvern mhux veru qiegħed juża dialogu soċjali b'mod effettiv, qiegħed hemmhekk biss bħala velu biex niggarantixxu li hawn il-demokrazija. Però s-saħħa tad-demokrazija mhux qiegħda billi mod kosmetiku ikonna l-affarijiet imma b'mod effettiv il-ħaddiema, il-familji, il-pensjonanti qegħdin indirizzawhom, qegħdin intuhom vuċi, dak huwa dialogu soċjali li tagħti vuċi lil min m'għandux. U n-nies bla vuċi kienu u bla vuċi għadu. Qabel il-Parlament aġġorna l-vaganzi tal-miliet, il-Gvern ressaq proposti leġislattivi għal riformi fl-MCSD li ma' riformi qed ikunu kkunsidrati bħala mhux dawk meħtieġa biex l-MCSD jaqdi l-funzjoni li għalih twaqqaf dak li jkun ta' dialogu bejn il-Gvern min iħaddem u r-rappreżentanti tal-ħaddiema.